Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu meta spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellu jgħidilhom daħal Kafarnawm. U jkun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna lejh li kien marit u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sema b'Ġesu u batlu xi wħud mix-xjuħ tal-lut biex jitolbuh jiġi fejjaqlu l-qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu jixraqlu li tagħmillu dan għax hu joss il-ġens tagħna u kienu li bnilna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bogħod wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun bad jgħidlu ma' xi ħbieb, Sinjur, toqgħodx tinqala' għax jien ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għalhekk ħassejt li anqas kien jistħoq li niġi nsibek jiena stess. Imma int ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor. U jiena stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi. Il-wieħed ngħidlu mur u jmur. Il-ieħor ngħidlu ejja u jiġi. U lil-qaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu ma qabil staġeb bih meta sema b'dan. Dar lejn in-nies li kienu mixja warajh u qalilhom ngħidilkom li anqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Meta mbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura d-dar, sabu l-qaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Tifkir lilek Kristu. Ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi ifieq. Dan hu dak li qalu il-ħbieb taċ-ċenturjun meta ġew ħdej Ġesu u riesaq lejn id-dar taċ-ċenturjun. Kien diġà bagħat qabel li xi wħud mix-xjuħ tal-lut li għamlu talba ħerqana lil Ġesu biex ifejjaq lil dan il-qaddej illi kien għażiż ħafna għaċ-ċenturjun. Toltok kif dawn il-lut kellhom stima li dan iċ-ċenturjun li ma kienx wieħed mill-poplu ludi, imma fi kliemhom stess kien benefattur tagħhom fil-fatt bnielhom is-sinagoga u kienu jirrispettaw ħafna. U Ġesu beda miexi lejn id-dar taċ-ċenturjun biex ifejjaq il dan il-qaddej. Għax kif nafu għal Ġesu m'hemmx distinzjoni ta' bniedem jew ieħor, il-kulħadd ifejjaq, ma kulħadd jagħmel il-ġid. U dana rid li ifejjaq ukoll lil qaddej taċ-ċenturjun. Imma ċ-ċenturjun bat il dawn il-ħbieb tiegħu biex jgħidlu Sinjur toqgħodx tinqala'. Ejt kelma, ordna b'kelma. U l-qaddej tiegħi jifieq. ċenturjun kien bniedem ta' rispett, kien bniedem mhux imkabbar, imma speċjalment tolqotna il-fidi tiegħu. U fil-fatt l-Evanġelju jgħid illi Ġesu baqa' mistaġeb bih. Baqa' mistaġeb bil-fidi tiegħu. U tolqtok din il għaliex ftit qabel fl-istess Evanġelju skont San Luqa fil-kapitlu 4 hemm il-ġraja meta Ġesu mar f'Nażaret qalb il-poplu tiegħu u hemmhekk baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Mela ċ-ċenturjun li ma kienx wieħed mill-poplu ludi, Ġesu baqa' mistaġeb bil-fidi tiegħu. U speċjalment il-mexxejja reliġjużi li ma jemmnux fih, Ġesu baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U tolqtok f'dan iċ-ċenturjun ma nafx jekk kienx mitħla tal-Iskrittura, imma bli qal huwa eżatt dak li hemm f'Salm li kienu jitolbuh il-lut, Salm 107, li huwa salm li jibda roddu ħajr il-mulej għaxu tajjeb, u f'vers 20 hemm
bat il-kelma tiegħu u fejjaqhom. Kif talab lil Ġesu jagħmel għall-qaddej tiegħu. Sa din hija ġrajja sabiħa u ġrajja li aħna bqajna infakruha kull darba niċċelebraw l-Ewkaristija. Għax aħna nirrepetu l-istess kliem li qal iċ-ċenturjon. Meta l-qassis jgħid dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf aħna ngħidu mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Adattajna il-kliem li qal għalina kull wieħed waħda minna kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija. U li nitalmu minn din il-ġrajja hija il-fidi kemm tagħmel ġid il-ħajjetna u kemm hemm bżonn li l-mulej jissaħħaħ fina il-fidi. Daċ-ċenturjun kien sema b'Ġesu. Aw bat il-nies tiegħu imma li tara ċar fil-kliem tiegħu u kellu fidi fil-kelma ta' Ġesu. Ma kellux laqas fejn jiġi tgħid hemmhekk u ikun ħdejn il-qaddej tiegħu imma jgħid kelma u dan ifieq. Ara x'fidi, ja fidi qawwija u dik il-fidi hija din il-fiduċja fil-kelma ta' Alla anke meta ma narawx. U qabel ma naraw li aħna nemmnu li l-kelma ta' Alla isseħħ u l-kelma ta' Alla tagħmel il-ġid kif il-fazzar il għaliex dan il-qaddej fieq. Daċ-ċenturjun għex qabel il-kliem li Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta qalilhom ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Nitolbu l-mulej llum din il-grazzja li hu jgħinna nkunu bħaċ-ċenturjun anke nagħmlu dik it-talba tiegħu ejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa u għalhekk nitolbuh il-mulej biex ifejjaqna bil-kelma tiegħu biex isaħħaħ fina il-fidi.